l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Iżviluppaturi l-MDA qalet li fi frar li għadda ġie reġistrat rekord ta' konvenji fl-istorja tas-suq tal-proprjetà, ċifri li stħarġet u ppubblikat l-MDA bbażati fuq tarif miġbura minnha minn diversi sorsi juru kif minn 1318 il-konvenju fi frar tal-2023 dawn issa telgħu għal 1420 konvenju fix-xahar li għadda, żieda ta' 8%. Dan juri wkoll żieda fil-valur tal-proprjetà b'9% filwaqt li s-sena l-oħra fit-tieni xahar tas-sena dawn kienu jammontaw għal kważi 381 miljun euro. Fi xahar li għadda kienu jgħoddu għal kważi 417 miljun euro. L-MDA qalet kif dawn iċ-ċifri pożittivi jkomplu jibnu ma' dawk osservati f'Jannar li għadda li wkoll immarka rekord fl-istorja l-ewwel xahar tas-sena. L-assoċjazzjoni tenniet l-impenn tagħha biex taħdem mal-awtoritajiet kollha konċernati f'dan il-qasam ħalli tassigura li s-settur jibqa' wieħed sostenibbli. Filwaqt li rikonoxxiet il-ħidma tal-Gvern f'din l-industrija, l-MDA appellat biex f'ċertu istanzi tonqos il-burokrazija biex bekk jibqa' jiġi reġistrat rekord wara l-ieħor.